Waqt l-ewwel dibattitu bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, Muscat kompla jinsisti li t-tanker bil-gass jankraħ fil-bajja ta' Marsaxlokk, deċiżjoni li bija Muscat qed imur kontra r-rieda ta' 91% tar-residenti ta' Birżebbuġa u Marsaxlokk tal-esperti u s-sajjieda li skont Muscat ikkonsulta magħhom. Għalulek ukoll is-sajjieda, għalulek se tagħmel firoġa is-sajjieda, daw mort id-dar tagħhom tismagħhom Prim Ministru. Għana jillek aħna l-ewwel veru ma ġejniex konsultati. Kif spjega Simon Busuttil waqt ċarabank bħall-iskema ta' ċittadinanza, din ma kienitx imwiegħda fil-programm elettorali. Ħajjagħmel tanker tal-gass daqs 3 grounds tal-futbol ankrat fil-bajja ta' Marsaxlokk. Dak li ser jagħmel bejn li tagħmlu fil-bajja u li toħorġu barra żgur li jibdew għaddejn il-vapur minn fuq, eżatt. Allura jgħaddu minn fuq in-nies. Intervent li qajjem bosta mistoqsijiet u anke kummenti huwa dak li jagħmel Muscat fi tweġiba għall-akkużi taċ-Chairman tal-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola dwar it-tanker bil-gass fil-bajja ta' Marsaxlokk. Tistgħu tispjegawli illum is-sajjieda se jagħmlu f'dawk il-jumej, se jibqgħu barra jew se jibqgħu ġewwa l-port. Hawnhekk Muscat qal li għal Freeport il-vapuri ma jridux jitlu mill-port ta' Marsaxlokk. Għal Freeport ma jitlux minn Marsaxlokk. Inta jitlu minn San Pawl il-Baħar? Il-qatt ukoll kien diskuss għal ħin twil waqt il-programm, tant li ddomina anke mistoqsijiet li staqsew membri tal-udjenza. Il-Prim Ministru iżda baqa' ma ammettix li l-pajjiż għandu problema ta' qatt. Dan il-Prim Ministru mhux qiegħed jirrealizza li hemm problema. Illum wara sena taf kemm hawn żgħażagħ ifittxu x-xogħol Prim Ministru. Wara sena ta' gvern tiegħek hawn 5800 żdiedu b'1200 iż-żgħażagħ ifittxu x-xogħol taħt il-Prim Ministru Joseph Muscat. Iżda fil-waqt li l-qatt qed jiżdied sostna Simon Busuttil, Muscat sab ix-xogħol għan-nies tal-qalba biss. Il-qatt sa frattant il-qatt tela taħt dan il-Prim Ministru. Ix-xogħol instab biss għal tal-qalba, għal min mhuwiex tal-qalba dak qiegħed jirreġistra x-xogħol. Fost l-oħrajn il-Prim Ministru sab xogħol pagi għoljin għall Prokuratur Legali tal-Partit Laburista li poġġieħ Kummissarju tal-Pulizija, għal ħabib tiegħu li poġġieħ Brigadier tal-Armata, għal mara tal-Ministru Konrad Mizzi u għal Michel Buttigieg, is-sieħba fin-negozju ta' Mart il-Prim Ministru. Michel Buttigieg, illi din mhux talli marret b'60,000 euro mingħajr sejħa, mingħajr kompetizzjoni, tirrappreżenta lil Malta fit-turiżmu fin New York, talli Prim Ministru wara li marret din għamlet attività tal-kumpanija kummerċjali tagħha waqt li qiegħda rappreżentanta tiegħek għat-turiżmu. Daw x'affarijiet huma. Hawnhekk il-Prim Ministru wieġeb għal kritika li qed issirlu dwar in-nuqqas ta' meritokrazija. U biss kompetenti u biss jista' jagħżel lin-nies. Żewġ temi oħra li saret diskussjoni dwarhom kienu l-beħ taċ-ċittadinanza u l-iskandlu tas-serq tad-dawl mill-Lene Malta. Dwar l-iskema ta' ċittadinanza Simon Busuttil għamel referenza għall slogan li qed juża Muscat dak ta' gvern li jisma' li biddiltu darba, 2, 3, 4 Prim Ministru. U kapaċi terġa' tbidlu ikollok, għaliex il-problema hija din. Inti li inti tajt li għandek gvern illi jisma'. Imma l-ewwel taffeċ l-affarijiet, u mbagħad tisma'. Iwieġeb għal mistoqsija tal-preżentatur Joseph Muscat qal li l-idea ta' din l-iskema ġiet wara l-elezzjoni u mhux qabel. Ġiet wara diġifieri. Iva, ġiet wara dawn l-idejat. Dwar il-każ tas-serq tad-dawl mill-Lene Malta, Muscat iddefenda d-deċiżjoni tiegħu li jagħti amnestija lil min saraq l-elettriku u xaħħam uffiċjali tal-Lene Malta. Sina rrid li l-qorti tiddeċiedi u mhux il-Prim Ministru jiddeċiedi. Il-Prim Ministru qal li jagħmel il-liġijiet kontra l-korruzzjoni. X'iswa illi tagħmel il-liġijiet fuq il-korruzzjoni biex meta tiġi ffaċċjat bil-korruzzjoni inti ma tieħux passi. Muscat ma laqax l-appell ta' Simon Busuttil biex jippubblika l-ismijiet ta' dawk il-persuni li xaħmu uffiċjali tal-Lene Malta. Taf min huma, taf min huma, ressaqhom. Għandhom smart meter, taf min huma, ressaqhom. Ressaqhom. La taf min huma. Ressaqhom. Ma tressaqhomx. Għax inti istituzzjonalizzajt il-korruzzjoni. Fost suġġetti oħra diskussi kien hemm l-immigrazzjoni, il-liġi tal-Unjoni Ċivili, il-kaċċa kif ukoll il-fondi tal-Unjoni Ewropea.